Perswas li jintom imnebħin minn rida tajba, imma jifmu li aħna u koll etnimxu tajba. Klim il-Prim-Ministru Joseph Muscat li del delegazzjoni tal-Knisja mmexxija mid-dekan tal-Fakultata tal-Teologija u Assis il-Professur Emanuel Aġus li prezentawlu dokument dwar il-pozizjoni tal-Knisja dwar il-leġizlazzjoni li t l-prokreazzjoni umana assistita. Dokument li jifoka fuq il-protezzjoni tal-embrijun. Aġus sostna li jieħtieġu kol studju iqbar dwar l-infertilita f'pajizna, diskussjoni iktar wiesa u xtoroq u xappoċi jistaw jenataw li l kopji infertili. Għalix mux kull ma toffri xienza u għan neċessarjament moralment ġust. Il-Prim-Ministru laqa dan id-dokument li sej kompli diskussjoni importanti dwar is sujġet Tenna li l-għan tal-gvern u għalijajn li ċittadini tijaw, f'dan il-kas li l-dawk li jiridu jkollom mitfal li jumal ofol tal-familja. U b'rispett sieħ l-Ingletika irid li dan ikun disponibbli bis-saħħa pubblika billi jitneħħew il-barrieri li waqfuhom. Il-Prim Ministru innota -il li l-pożizzjoni tal-Knisja u l-Gvern huma differenti ħafna, però hemm ħafna affarijiet li jista' jkun hemm bil fuqhom, filwaqt li jkun hemm konċessjonijiet miż-żewġ naħat. Dan mingħajr raġla imma b'determinazzjoni li wara li jinstemaw l-opinjonijiet diversi jittieħdu id deċiżjonijiet Muscat innota kif li frizar diġa huwa permess feċċezzjonijiet Ġifiri iktar mill-li friżar n-nifsu, id-diskussjoni għanda t-foka fuq għandux ikun iktar mifrux u xsej sir mill embrijuni li ma jintużawx. Diskussjoni li skont il-Prim-Ministru ija leġittima ħafna. Il-Prim-Ministru temjiet li triq il-qoddim huwa iktar dialogu, għalix fl-axħar mill aħħar lan tal-gvern huwa li jasal għalli ġi aħjar.